We owe it to Libya. Dal-axħar nisimgħu ħafna li l-Maltin saru konsumisti, materialisti, ifittxu il-pjaċir mill-ewwel, jew kellha il-pjaċir virtwali, iridu l-kumdità. U fenomenu li huwa komuni għas-soċjetajiet żviluppati tal-lum huwa l-fenomenu tal-konsumiżmu. In-nies jaqilgħu iktar flus, jonfqu iktar flus u naturalment jgħixu b'mod iktar komdu. Ifhem, il-sistema ekonomika tagħna, l-kapitaliżmu, jirrikjedi dak it-tip ta' ħajja għax wara kollox jekk min jipproduċi ma jbiħx, l-industrija ma tmurx il-qudiem, l-ekonomija ma tmurx il-qudiem. Jista' jkun li hekk, iżda l-Maltin dejjem hekk kienu jew forsi l-indipendenza bidlithom xi ftit. L-indipendenza ġabet bidla kbira fil-mod ta' lejx tal-poplu. Biss insemmu li qabel is-sittiniet, il-poplu kien jerfgħu jsorru meta jiġi bżonn. Nifaddal il-fluss taħt il-maduma. Allora kienu xeħħa kbira f'pajjiżna, xeħħa mezza u dara minn għandu. Eluf tal-liri u dak iż-żmien eluf tal-liri kienu. Biex tarfu xi ħaġa? Dak kollu nbidel meta bliet permezz tal-indipendenza. Nfeddew jinfetħu ħafna fabriki jew Malta u żdiedu l-possibilità ta' impjigi u fajnix. Baħħara sajjida u tarzzinari. Issa li ġara l-iktar fis-sebgħinijiet li l-gvern kellu l-ħabel tal-ekonomija f'idej. We have a mixed economy, which really means that we have a bigger public sector than a private sector. All the banks are really dominated by the working class, but we have a working class party in office working very closely with the trade unions. We have the trade unions as part of the government set up. U da, fil-enfasi tiegħu kienet li f'Malta nipproteġu l-impjigi u rrid tilaħħaq ukoll mal-problemi internazzjonali li kien hemm dak iż-żmien. Allura kien hemm l-idea kemm jista' jkun nagħmlu nipproduċu affarijiet lokalment u hawnhekk tidħol nagħmlu affarijiet bħad deżert ta' dik iċ-ċokolata. U min-naħa l-oħra dak li nimportawh bil-bulk buying jew bil-kwoti. Is-sistema tal-bulk buying, sistema ta' xiri bil-kwantità imħadma mid-Dipartiment tal-Kummerċ. F'dak il-programm tajna introduzzjoni dwar din is-sistema. Rajna raġunijiet għala d-Dipartiment daħħal din is-sistema u smajna kif din taħdem. Issa, li ġara kien, illi waqt li permezza l-għazla iktar ta' xogħol u Olimpiki li kien hawn, il-poplu seta' jonfoq iktar żidlu l-spending power. Allura gruppi soċjali bħal-pensjonanti li qabel ma kellhomx jonfqu, issa kellhom ukoll il-flus biex imorru jonfqu. Però l-ironija kienet illi minkejja li żdiedet il-possibilità li tixtri għax żdiedu l-flus fil-but, l-għażla kienet limitata u l-Maltin bdew iħossuha bil-frustrazzjoni. Ħasib gara ġewwa djar hija xena komuni f'Malta. Il-problema tassa diġi eliminata bl-użu ta' bodi tal-stainless steel li għaddi minn impjanta elettrostatic spray użat minn fabbriki ewlenin fl-Amerika u l-Ewropa. Dak iż-żmien beda ġew deħlin l-affarijiet partikolarment fit-tmeninijiet bil-kuntrabandu. Jew pereżempju naraw ta' barra u nixtiquhom. Anka kien hemm l-espressjoni jekk xi ħaġa tkun tajba u tkun magħmula Malta, ngħidu qisu ta' barra. Select a fruit,
select a pure, select a natural. Mbagħad fl-80s u 90s, iżjed ma bdiet tingrana l-ekonomija u iżjed ma bdew jagħmlu l-flus il-Maltin u saħansitra l-banek bdew jisilfu għall-konsum, iżjed bdiet tisdiet il-possibilità li tixtri. Fitwel. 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 L-għażla għad-dar tiegħek. Terġgħu tgħid min-naħa l-oħra, infetħu l-bibien tal-importazzjoni allura mbaddew deħlin il-prodotti ta' barra. Allora ġejna f'sitwazzjoni fejn tista' tixtri għax għandek il-flus u tista' tixtri għax hemm l-għażla. U kien fit-tmeninijiet u d-disajnijiet lejn l-aħħar ta' tmeninijiet li vera il-ħajja tal-Maltin bdiet tersaq iżjed lejn ħajja ta' konsum. M'hemmx dubju li l-pajjiż mexa il quddiem u sar iktar modern, iktar ġifier jaqbel ma' soċjetajiet żviluppati ta' żminijiet tal-lum. Però diffiċli biex ngħid li llum il-kwalità tal-ħajja tagħna hija aħjar milli kienet qabel. Fil-fatt ħafna min-nies li huma ħafna ikbar minni jgħidu kemm konna aħjar qabel, spiss nisimgħu. U l-Malti allura xi ġielu jixtri daqshekk? Irid jiffanfra forsi jew irid jimita lill-ajru jew għaliex huwa ħali forsi. Jekk it-tfal speċjalment jaraw l-avviżi fuq il-gazzetti u anki fuq it-television speċjalment, daw l-avviżi ħajruhom biex imorru jiklu hemmhekk. Mhux għax hu tajjeb għalihom, però qegħdin nikkrejaw xi ħaġa li hija falsa. Jixtri żgur għall-fatt ta' sodisfazzjon ikollu l-oġġett f'idejh u jgawdih. Iżda mbagħad wieħed jistaqsi jekk sarx iktar kuntent il-Malti jew jekk il-kwalità tal-ħajja tiegħu żdidietx. Ma naħsibx li, per eżempju, meta tixtri xi ħaġa jew meta takkwista xi ħaġa bil-fors se tkun iktar kuntent. Tista' timmaġina għal dik il-moment li tossok aħjar jew forsi tista' tgħid issa jgħat ħafna aħjar anzi milli kont qabel. Però ma naħsibx li nistgħu nikkonkludu, per eżempju, jekk ikollok ħafna affarijiet allura iktar int kuntent milli oħrajn li m'għandhomx. Namlu mod, l-affarijiet li darba kienu b'xej, il-baħar per eżempju, qed nieħduhom for granted issa li għandna l-flus biex inħallsu ħalli mmorru fil-pixxina jew fil-lido, jew per eżempju għandna di l-għażla kollha taċ-ċikkulata. Qegħdin ingawduha ċ-ċikkulata varjata kollha daskemm konna ngawdu dik iċ-ċikkulata waħdanija li kellna meta konna għal xi raġuni jew oħra imxaħdin. Veru, ngawdu l-flus, l-ekonomija tieħu r-ruħ sa ċertu punt. Però jekk naraw il-kwalità ta' ħajja għal kulħadd, jista' jkun illi morna għall-għar. Fil-fatt il-ħajja ta' konsum tpoġġilek ħafna domandi quddiemek, pereżempju, vera li kulħadd qed igawdi minna din il-ħajja jew hemm xi setturi tas-soċjetà li mhumiex igawduha li qed jaraw anzi qed iħossuhom iżjed imċaħdin minn qatt qabel għax qed jaraw l-għażla fil-ħwienet, qed jaraw il-komplement tas-soċjetà tixtri u huma ma jistgħux. U forsi dan jispjega il-fatt li qed jiżdied is-serb. U mbagħad għandek argumenti ambjentali wkoll li joħorġu minn ħajja ta' konsum. Anke l-miżbla tal-matab li hija qisha monument taż-żibel tagħna li nħallu wara l-konsum. U għandek il-fatt ukoll li biex tikkonsma, inti li tkun qed tikkonsma huma dejjem ir-riżorsi. Allura r-riżorsi xi darba mhux se jispiċċaw u hemm min jistaqsi xi darba se niltaqgħu ma' ħajt u ma nkunux nistgħu nikkonsmaw iżjed. Però żgur mill-att ambjentali nistgħu nargumentaw illi morna għall-għar. Mhux biss qegħdin nagħmlu ħsara forsi lid-dinja, per eżempju meta nieħdu affarijiet mid-dinja, però jista' jkun ukoll qegħdin nagħmlu ħsara lil nies oħrajn li setgħu jużaw daw l-affarijiet u nies illi qatt iridu jiġu illi mhux se jkollhom iċ-ċans jużaw daw l-istess affarijiet. Bye.
turist, per eżempju, jiġi għaw Malta biex joqgħod ġo lokanda, però ma jiġix biex jara lokanda dik żgur. U għat-turist jew anke għall-Maltin jista' jkun illi anke mill-lat ekonomiku aħjar ikollu spazju, aħjar ikollok l-spazju, aħjar tkun tista' tmur ħdejja l-baħar, aħjar tkun tista' tmur fil-kampanja milli tara iktar lokandi li għandna ħafna u wiss, speċjalment ħdejja l-kosta u fil-kampanja. Però apparti dan kollu, hemm ukoll argument morali li meta inti tibda tgħix ħajja ta' konsum fej bil-flus tista' tixtri kollox, bil-flus tista' tagħmel triq fil-baħar, tibda tistaqsi, allura bil-flus tista' anke tixtri l-ispiritwalità, pereżempju billi tmur tagħmel vista l-Urd jew billi tagħti flus għall-istatwa jew għall-festa, jew pereżempju bil-flus tista' tixtri l-poter billi x-xaħam. Hemm ħafna nies li jaħsbu li l-konsumiżmu qed itellef il-valuri speċjalment tradizzjonali. Ma nafx hekk hux il-każ. Jiena naħseb li bħal kull soċjetà moderna Malta għaddejja minn fażi fejn il-valuri reali, il-valuri ġifieri għandhom x'jaqsmu ma' id-dinjità tal-bniedem. X'inhu l-iktar importanti biex il-bniedem jgħix kuntent? Il-flus jew inkella valuri oħrajn. Jiena nsejħlhom il-valuri tradizzjonali, il-valuri tal-imħabba tal-familja, il-valuri tal-għada, il-valuri tas-solidarjetà. Il-perikolu jeżisti. Ħafna nies jistgħu jaħsbu illi u probabbli naqbel magħhom illi llum iktar komdi milli konna qabel. Però ma nafx jekk il-komdità hija xi ħaġa illi nistgħu biha niddeċiedu jekk aħna iktar kontenti jew il-kwalità tal-ħajja tagħna hija aħjar. Sempliċement għax aħna iktar komdi. In-nies jgħixu ħafna iktar komdi milli kienu qabel. Iġib miegħu dan l-iżvilupp perikolu. Perikolu illi n-nies il-valuri tradizzjonali jabbandunawhom. L-iktar nies kontenti huma dawk illi mhumiex ifittxu affarijiet oħrajn. Nies illi jirrealizzaw illi dak li għandhom jista' jkun ftit u jista' jkun ħafna huma iktar kontenti. Ma rridu ngħidu kulħadd jrid jirrealizza il-valuri reali li huma marbutin mal-bniedem għax hu bniedem iridu nżommuhom għolja kemm jista' jkun. Minna ħajsom il-gvernijiet li kellna bl-pajis għamlu restrizzjonijiet f'affarijiet tal-moralità u l-Knisja. Però minna ħal-oħra m'għamlu nebda restrizzjonijiet f'affarijiet li joqtu l-ambjent u s-soċjetà. Illum, għadminkom il-ġimgħa l-oħra, se nerġgħu nitrataw dan il-suġġett u se naraw aktar fid-dettall kif jiffunzjonaw il-bordijiet li jieħdu sib ix-xiri tal-prodotti bil-bulk buying. U nisimgħu wkoll x'kummenti għandu l-konsumatur Malti dwar din is-sistema. Smajt bija s-sistema tal-gvern li jixtiju bil-kwantità biex dejjem ikun hawn il-prodotti. Ħafna. Taqbel magħha. Żgur bil-fors għax hekk ma taqbilx magħha ma nafx għaliex hu. Dak li huma varjetà ta' prodotti għandek biżejjed. Iva, għandha ħafna. Sakemm ikun, pereżempju, abbondanti, ma nara fiha xejn ħażin is-sistema li fija ħażin meta jkun hawn l-iskartizza biss. Tu tixti dak li kelkom bżon? Iva, sibna kollox. Kelkom varjetà tajba? Ħafna, ħafna u varjetà. Rigward prezzijiet? Prezzijiet tajbin, u. Per każu frott, għamlu mod banana. Innema nara wazmin, u. Issa daħlet, nimmaġina. Issa daħlet, biex negħlek il-varjetà għalek ġejta, u nansi biex ix tfallu ħobbuwa. Is-sistema ta' smajt bijanti ta' xibi kwantità. Smajt, naqbel maħħa ħafna jena. Għax bekk nifrankaw.